L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżadora ta' Beauty ta' taslima għal xari, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għannuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Buzzka tan-Naxxar għall-Ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Eżis telespettaturi, nilqakom għattini programm Il-Verità li jitratta dwar il-kelma talla. Dan il-programm importanti li kolkom il-Bibbja ħdejkom, id-draw ħalli dak li ngħidilkom jiena tiċċekkjaw intom ukoll. Għax jiena ma ridkomx timxu warajja, imma Ġesu għalinna biex nimxu warajh biss. U laqqas għalinna biex nimxu wara l-Knisja. Għax aħna l-Knisja hija dik li nemnu fih biss, dik dawk li jimxu mal-kelma tiegħu, imma aħna namlu l-iżbalji. Allura imma huwa il-perfett. Allura għandna nimxu warajh biss. Jien ngħidilkom xejdilna u mbagħad x'tażlu intom hija bejnkom u bejn Alla. Min ra il-programm l-ewwel wieħed il-ġimgħa l-oħra, grazzi Mulej diġaddit, tana sellifna ġimgħa oħra l-Mulej. Nixtieq niskuża ruħi magħkom għax għamil żewġ żbalji bejn kumplečitament u bej għax minix perfetta, kont qed nispjegalkom waqt fuq il-Bibbji u għedtilkom li Ġesu kien jipriedka mit-Testament il-ġdid, mentri rid ngħid kien jipriedka mit-Testament il-qadim, minn dawk il-kodba tat-Testament il-qadim. U għedti ħadd żball ieħor meta semmejt ukoll dawk in-nisa verġni u jiena qed 7 verġni imma kien huma 5. Taraw jiena nieħu l-iżbalji. Imma dal-programm irrid inkun at home jiena magħkom, irrid norikom li jiena bniedma bħalkom. Minix perfetta lanqas. U ħanarġa nirrepeti għax Ġesu huwa biss huwa il-perfett. Illum sa naqbdu fuq żewġ versi topics nista' ngħid jien dwar il-maħfra u kif għandna nitwildu mill-ġdid. Imma qabel xejn nixtieq norikom dan il-feature li żgur sa jitfad bis-sima fuq fomkom, imma qiegħed veru bis-sens. Arawh. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Prof, good afternoon. How are you? Fine, sir. Fine, sir. What are you people drinking? This is Freshio. Freshio is back. Yes, sir. Freshio is back. That's nice. Mark Angel, I heard you just won the YouTube Gold Award. Is that true? Yes, sir. Wow, you people are really trying, you know. Thank you, sir. It's God, though. It's God that is doing everything for us, sir. Yes, sir. It's God. God? Which God? Our God. Your God. Where is your God? Our God is in heaven. Can you see your God? No. Can you touch your God? No. Then there is no God. Eh? Science has proven it, that anything you cannot see or touch does not exist. So, you don't have a God. But, sir, Shh. Are you a graduate? I am a professor. Processor. Excuse me. How do you know there is no God? Common sense. I use my sense. Where is your sense? My sense is up here. Can you see your sense? No. Can you touch your sense? No. That means there is no sense. Hmm? Yes. Because according to science,
Anything you cannot see or touch does not exist. So, you don't have sense. Manela. Naraħ kem naraħ dak il-feature nitħaq għax zar u ta' malajta wilu r-risposta veru. Ma naraw xuwa spiritu Alla ma nistawx naqbduh bidejna. U fl-spiritu u fil-verità irridu nitolbu kif għallimna Ġesu. Fil-fatt sa nibda minna nispera li ġibtu l-Bibbja ħdejkom mill-ktib ta' Mattew. Din min jaf kemm tgħidu din it-talba li għallimna tagħna eżempju ta' kif għandna nitolbu. Mela Ġesu għallimna biex nitolbu lill-Missier f'ismu. Mingħajr ma ngħidu f'isem Ġesu fl-aħħar it-talba ma tasalx. Għala għaliex Ġesu huwa l-unika medjatur bejn Alla u l-bniedem. Huwa ħaj u jista' jismana huwa Alla u jinsab kullimkien fl-istess ħin. Mela talba tkun lejn il-Missier f'isem Ġesu. Alla kull ma jrid relazzjoni bejnietna, bejnkom u bejn Alla. U tkellmuh kif jien qed nitkellem jiena magħkom. Huwa l-Missier tagħna, isbaħ minn hekk li nistgħu nsejħulu Missier xi jrid ikollna iktar. U mbagħad Ġesu, Ġesu li miet għalina li bis-saħħa tiegħu nistgħu mmorru għand il-Missier. Għax qabel jekk tafu l-istorja qabel ma miet Ġesu kien jidħol qassis darba fis-sena u joffri s-sagrifiċċju. Imma s-sagrifiċċju sar darba l dejjem permezz ta' Ġesu. Issa, Ġesu jekk jgħidilna biex naħfru, Ġesu mhux iblaħ, jaf li mhix ħaġa faċli biex nagħmlu biex naħfru lil min għamlilna l-ħsara, imma l-maħfra eżatti xi tfisser. Ħanaqralkom imma l-ewwel tafu għandhom il-missierna minn parti minna. Mela din qiegħda f'Mattew kapitlu 6 u sa naqra minn vers 11. Tafu din ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Ma il-komplament u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħ l-isna mid-deni. Mbagħad Ġesu hawnhekk ikompli jgħid, għax jekk intom taħfru lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, missierkom li hu fis-smewiet jaħfer lilkom ukoll. Imma jekk intom ma taħfrux lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, anqas missierkom ma jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Din ibsa, Mela, jekk jien ma naħfirx il-ħadd ieħor, nista' mhux nagħmel programmi kif qed nagħmel issa. U ma naħfirx għax għal xejn, jien inkun ikkundannat għax nibqa' bid-nubiet. Daqshekk hija gravi. Imma xi tfisser il-maħfra? Mela, il-maħfra hi meta aħna xi ħadd jagħmlilna ħsara jew joqtolilna lil xi ħadd minn hemm ħafna affarijiet mhux ċajta xi ħadd joqtol lil xi ħadd tal-familja, jew inkella jinnaf jisraq jew taf u x'jista' jsir u inti tittaħfirlu. Taħfirlu ma jfissirx jew inkella jabbuża minnek li inti ddaħlu ġo darek. Alla ma jridniex inkunu najiv, anzi ma jridniex nagħmluha ma' nies li huma ħżiena ħalli ma ninġarrux magħhom. Imma naħfrulhom biex aħna ikonna l-paċi u nħalluhom f'idejn Alla. Fil-fatt jekk immorru f'Rumani, fil-ktib tar-Rumani. Mela r-Rumani jiġi wara l-Atti, il-ktib tal-Atti. U l-Atti jiġi wara l-Evanġelu ta' San Ġwan. Mela jekk immorru Rumani kapitlu 12.
U morru f'vers 13. Ara xi ġmiel xejdilna hawnhekk Pawlu. Aqsmu ġikom mal-qaddisin li jinsabu fil-bżonn. Din oħra rridu nitkellmu fuqha qaddisin. Il-qaddisin huma kollha dawk in-nies kollha li jimxu d-dixxipli ta' Kristu. Jiġifieri jiena meta tajt ħajti lil mulej, jiena nissejjaħ qaddisa. Mhux għax għandi xi raġġiera fuq rasi, mhux għax jiena perfetta, imma għax jiena ta' Kristu. Dawk huma l-qaddisin. Issa l-qaddisin li jkunu mietu, m'hemmx kuntatt bejniethom, imma dan jiġu għal programm ieħor nfehmkom. Nibda ntikom naqra hints ħalli tibdew taraw il-programm kull ġimgħa. Mela, ilqgħu f'darkom lil barranin. Birku lil dawk li jippersegwitakom. Birku u la tisħtu lil ħadd. Ifirħu ma' min jifraħ. Ikbu ma' min jikbi. Aħsbu f'xulxin l-istess, mhux toqgħodu tiġġudikaw u min jaf kemm noqogħdu naħsbu fuq nies u naħlu ħin meta għandna tantx nagħmlu. Taħsbux fi ħwejjeġ kbar. Kunu kuntenti b'dak li għandkom li għandna s-saqaf. Għalfejn nixtiequ affarijiet li għandu ħadd ieħor. Għandna s-saqaf, għandna fejn norqdu, għandna x'nieklu. X'irridu iktar? Inkunu kuntenti. Imma fitxu l-umli, l-umiltajja hija ħafna importanti. Issa, tamlu ix ta' orrif, ġifrin billi qed nagħmel jiena dal-programm, mhux għax jiena għarfa, l-ewwel nett l-erf jiġini mingħand Alla, ġifieri mingħajr Alla jien min xejn. Ġifieri taħsbux li qed nipprova li jien xi ħaġa, imma jien xi ħaġa taf xiex li jien tifla ta' Alla. Iva dik iva. Trodlu il-ħadd deni b'deni ġifieri ma mpattux. Ħajkun ħsiebkom fil-li tagħmlu tajjeb quddiem il-bnedmin kollha. Jekk jista' jkun sakemm ikun ġej minnkom għejxu fil-paċi ma' kulħadd. Ġifieri kemm jista' jkun anke mal-edewwa ma jkollna xejn ġo qalbna magħhom, inselmulhom u nodduhom tal-li huma. Simgħuha, tivvendikawx ruħkom bidejkom. Eżis tiegħi. Imma ħallu l-korla ta' Alla tagħmel hi. Għax hemm miktub, issa da xejn Alla, okej? Għalija l-vendetta jien inħallas jgħid il-mulej. Jekk l-għadu tiegħek bil-ġuħ, simgħuha xi ġmiel din, u mhix faċli. Itimgħuh. Jekk hu bil-għaġġ, isqih. Jekk tagħmel hekk tkun qiegħed tiġma' ġamar jaqbad fuq rasu. Tħallix il-ħażen jirbħek, iżda jirbaħ il-ħażen bit-tajjeb. Ġifieri meta xi ħadd l-għadu tagħna jagħmlilna xi ħaġa u jiġi bżonna dan, mhux tgħidu rridu mpattulu. Ħalli jgħaddi per-każu mhix għaddejna aħna. Le, anzi, impattulu u mhux tal-li hekk hemm miktub ukoll li rridu nberkuhom nitolbu għalihom lill-edewwa tagħna u nberkuhom. Tgħidli kif jista' jkun. Mela, ix-xogħol tagħna huwa dan. Mela, xi ħadd tagħmlilna ħsara ara taħsbu li m'għamlulix ta' u mhix għaddejt u għaddew is-snin sakemm bdejt nara l-barkiet mingħand il-mulej. Ma baqa jżomni hemm ħalli jiena hemm rridu nkunu nafu aħna kemm aħna sodi fil-fidi u fil-mulej. Bqajt soda, bqajt naħfrilhom tal-ħsara li kienu qegħdin jagħmluli. Għaddew is-snin ta' kisruni kważi daw in-nies. Imma jien bqajt hemm fidi fil-mulej u nitlob għalihom, kont ngħidlu mulej lettejli biex nitlob għalihom u biex jiena imberikom, mela berikom. Bis-saħħa ta' dan it-talb, għalkemm għaddew is-snin, il-mulej iberikkom u li berikni ħafna.
immensi bir kek il-mulej, bħall-istorja ta' Ġob. Tafuha l-istorja ta' Ġob? Min xi xadda Ġob, dik vera ta' dik l-istorja. Mbagħad meta inti tibqa' soda fil-fidi malla, wara jpattilek il-mulej. U jpattilek bil-kbir. U jinta dan intiħ glorja lil-mulej. Mela, l-edewwa irridu naħfrulhom kif? Billi ngħidu l-mulej, jenkom taħfru, u mbagħad tħalluhom fidejh. Titolbu għalihom, il-għala titolbu għalihom. Għaliex inbilli aħna ħfirnilhom, ma jfissirx li dak id-dnub li għamlu huma inħafrilhom. Huma min għamlin ħsara jridu jmorru qoddim il-missier li jinsab kull imkien. U mhux iqerru, għax il-qrar ma jeżistix skont il-kelma tal-Alla. Alla li għandu s-seta biss jaħfer kif għadna kif qrajna fil-missierna. Nitolbu lilu u dak il-ħin jaħfrinna. Ħadd m'għandu s-seta li jaħfer id-nubiet li falla biss. Mela, aħna billi naħfru ma jfissirx li d-dnub tal-edewwa tagħna inħafer. Għax dawk iridu jitolbu lil missier f'isem Ġesu biex jinħafer id-dnub tagħhom. Issa, sintendi meta nagħmlu dnub għalhekk jgħidilna tagħmlu x'hekk u tagħmlu x'hekk għall-alġi tagħna għax ikun hemm il-konsegwenzi. Ma jfissirx li għax ikun inħafer id-dnub u mbagħad mingħand Alla ma mbagħtux il-konsegwenzi minn għamel ħsara. Jekk xi ħadd jinnaf seraq bank u nqabad sejjer il-ħabs. Imma ma jfissirx li d-dnub tiegħu jekk talab maħfra ma nħafirlux, imma l-konsegwenzi li jrid jagħmel iż-żmien il-ħabs. Hemm xorta jrid jagħmlu. Issa, jekk xi ħadd jisraq 10 euro, mhux sejjer il-ħabs. Imma jekk dak jinqabad, il-min ikun seraq, mhux se jibda jafdaħ għalkemm ikun ħafirlu. Dik ix-xi ħaġa, dik il-konsegwenza hemm sa tibqa'. Imma dan li rrid ngħidu l-importanti dnub huwa li aħna ngħidu lill-missier biex jaħfrilna. Issa, jekk jiena ma naħfirlux lil dak, tiegħi mhux se jinħafer. U mhux tal-li hekk, meta aħna ma naħfrux, sa jkollna dwejjaq. Jista' jwassalna f'depression. Inkunu ddannati fil-vera sens meta ma naħfrux. U jista' jwassalna għal-id-dnub, jwassalna l-mart. U mart kbir, ta' mela allura ħfru, ħalli konna l-paċi. Għadkom ma tafux is-slim li konna ġew fina meta naħfru. Ħanarġa' nirrepeti, ma jfissirx li għandek tilqaw jekk xi ħadd qed jagħmellek il-ħsara, iddaħħlu d-dar jinnafek u toħodlu bidejh. Noqogħdu attenti minn min qiegħed jagħmlilna ħsara, mhux f'dak il-att li naħfrulhom u nħalluhom f'idejn Alla. Kien hemm min edewwa tiegħi ġew għand il-mulej. U maħut issa fil-mulej. Għax jiena dejjem urejt kif qalli l-mulej li ngħinhom ukoll alla volja jagħmlu li ħsara. Hekk dik hija l-ġamra ili, in-nar li konna ġew fina permezz tal-Ispirtu Santu. Dan huwa ġmiel li qed ngħidilkom jekk tagħmluh. Ħaġa ħanejdilkom, Ġesu fuq is-salib x'qal? Talab lil missier għax hemmhekk fuq is-salib peress li sar dnub imħabba fina ma setax jaħferu mbagħad għax hu hemmhekk fuq is-salib sar l-iktar ħaġa miskerħa tad-dinja. Sar saħta għalina. Għalhekk il-missier infiret minnu għax Alla ma jarafx id-dnub. Aħna bis-saħħa ta' Kristu nistgħu mmorru qudiem Alla u nistgħu ngawdu l-eternità mal-missier. Qed tifhmuni? Jekk ma tifhmunix jew forsi ma nkunx wassalt il-messaġġ sew,
ftaħt paġna fuq Facebook, il-Verità, tmorru fuqha, u jekk tkunu tridu issaqsuni xi mistoqsijiet, saqsuni anke biex nitkellem fuq ċerti affarijiet, ikolkom xi diffikultà jew hekk, jiena inweġibkom dejjem mill-kelma talla. Għalissa ħanaddu għar-riklami. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità hi Kristu. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità hi Kristu. Nilqawkom għat-tieni parti ta' dan il-programm Il-Verità. Fej f'din ir-rokna jien dejjem nisqeda nistieden lil xi ħadd li huwa hija jew oħti fil-mulej. U għażilt illum, insomma żilt għax jiena għandi ħafna ħuti, imma qalt li iva mill-ewwel għalkemm qalti għall-bidu biħa naħsibha. Oħti fil-mulej Dorjen ħanarek ngħid ikun jom sew Għajnawu. Għanjawu. Insomma, isem naqra mhux faċli biex tgħidu, ma jimpurtax mhux l-isem l-importanti u l-kunjom, imma xaħna fil-mulej. Grazzi, oħt, għax naf li ma kienx faċli li tiġi, naħseb li hija l-ewwel darba jint f'xi programm l-ewwel darba. Li nagħti testimonjanza basically iva, hija l-ewwel darba. Mela, ħanaddu għal-feature, għax inti għażilt il-vers minn Ġwanni, mill-ktib ta' Ġwanni, kapitlu 3 u vers 3 li rridu nitwildu mill-ġdid li jagħmillek impatt fuqek. Imma l-ewwel ħanaraw dan il-filmat. Rabbi, we know that thou art a teacher come from God. For no man can do these miracles which thou doest, except God be with him. Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. How can a man be born when he is old? Can he enter the second time into his mother's womb and be born? Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. Marvel not that I said unto thee, ye must be born again. The wind bloweth where it listeth, and thou hearest the sound thereof, but canst not tell whence it cometh, and whither it goeth. So is every one that is born of the Spirit. How can these things be? Art thou a master of Israel, and knowest not these things? Verily, verily, I say unto thee, we speak that we do know, and testify that we have seen, and ye receive not our witness. If I have told you earthly things, and ye believe not, how shall ye believe if I tell you of heavenly things?
No man hath ascended up to heaven, but he that came down from heaven, even the Son of Man, which is in heaven. And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up, that whosoever believeth in him should not perish, but have eternal life. For God so loved the world, that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believeth on him is not condemned, but he who believeth not on him is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. And this is the condemnation, that light has come into the world, and men love darkness more than light, because their deeds are evil. For everyone who doeth evil hateth the light, neither cometh to the light, lest his deeds should be reproved. But he that doeth truth cometh to the light, that his deeds may be made manifest, that they are wrought in God. Fiha ħafna x'tifhem. U għal dawk li forsi l-Ingliż ma tantx jafuh, sa nitlob lill-oħti b'Dorjen biex taqra junna dak li għadna kif smajna. Min between, skużani, ħanwaqfek ħalli nkun nista' nispjega fil-fond naqra qabel ma tagħti t-testimonjanza tiegħek, Dorjen. Ok. Laqna. Mela, ħanaqra minn Ġwanni, kapitlu 3. Mela, Ġesu u Nikodemu. Kien hemm fost il-Farizej raġel jismu Nikodemu, wieħed mill-kbarat tal-Lut. Dan ġie għand Ġesu bil-lejl u qallu: Rabbi, aħna nafu li inti mgħallem minn bawt minn Alla, għax ħadd ma jista' jagħmel is-sinjali li qiegħed tagħmel int jekk ma jkunx Alla miegħu. Skużani, jekk tinnotaw, dan Nikodemu mar bil-lejl u kien wieħed mill-qassisin kbar li kienu jipritkaw. Ġifieri dan, fit-Testament il-Qadim, kien hemm li sa jiġi l-Messija u dan kien qiegħed jara f'Ġesu, għallu mallem kbir minnu, mar bil-lejl ħalli ma jarawx sħabu l-oħrajn għax jinsu bħala prajt ngħidilha jien gburija biex ma jinqabadx kompli oħti. Ġesu wieġbu: tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwelidx mill-ġdid ma jistax jara s-saltna ta' Alla. Qallu Nikodemu: kif jista' wieħed jitwieled wara li jkun xieħ? Jista' forsi jidħol f'ġuf ommu u jerġa' jitwieled? Wieġbu Ġesu: tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwilidx mill-ilma u mill-Ispirtu ma jistax jidħol fis-saltna ta' Alla. Dak li jitwieled mill-ġisem u ġisem, u dak li jitwieled mill-Ispirtu u Spirtu. La tistaġibx jekk jien ngħidlek li jeħtieġilkom titwildu mill-ġdid, ir-riħ fejn irid jonfoħ, tisma' ħossu, imma ma tafx minn fejn hu ġej jew minn fejn hu sejjer. Hekk jiġri minn kull min jitwieled mill-Ispirtu. Kif qatt jista' jkun dan? Reġa' qallu Nikodemu. U Ġesu qallu: inti mgħallem f'Iżrael
U dan ma tafux. Tassew ngħidlek li aħna qegħdin nitħattu fuq dak li nafu u qegħdin nagħtu xhieda ta' dak li rajna. Imma x-xhieda tagħna ma tilqawiex. Ħan waqfek naqra. Ġesu hawnhekk qiegħed jirreferi aħna u ma tilqawiex għal Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Tlieta f'daqqa, it-Trinità. Jiġifieri Alla wieħed. Ok, ħalli għax inkun nixtieq nidħol fil-fond ħalli jibdew jifmu iktar. Tam? Jekk intom ma temnux, meta nitkellem magħkom fuq il-ħwejjeġ tal-art, kif sejrin semnu meta nkellimkom fuq il-ħwejjeġ tas-sema? Ħadd ma tela s-sema ħlif bin il-bniedem li niżel mis-sema. U kif Mosè refa' s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla hekk ħabb lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma batx lill-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja imma biex id-dinja salva permezz tiegħu. Glorja lilu. Amen. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda ma jemminx, iżda min ma jemminx huwa ġa kkundannat għax ma jemminx fl-isem tal-Iben il-waħdini ta' Alla. Jibsa din, Jiġifieri din, straight forward qed jgħidha l-mulej. Jew temmen fih, jew jekk ma temminx, m'hemmx triq tan-nofs. Fuq di ħanitkellmu fuq il-programm ieħor. Jew għall-ġenna jew għall-infern. Dik hija. Imma ħanejdilkom hija xi ħaġa sabiħa li temmen fih, xi ħaġa meraviljuża. Kompli oħt. U l-ġudizzju huwa dan li id-dawl ġi fid-dinja imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl għax l-għamil tagħhom kien ħażin. Għax kull min jagħmel il-ħażen jobgħod id-dawl u ma jersaqx lej id-dawl biex emilu ma jinkixifx. Imma min jagħmel is-sewwa jersaq lej id-dawl biex juri li hemm Alla femilu. X'aħna bis-saħħa tal-mulej u nagħmlu t-tajjeb għax aħna bnedmin. Oħt. Tgħidilhom naqra kif ġejt għand il-mulej. Mela, l-istorja tiegħi tmur lura bekk in 2007. All right. Meta jiena kelli tista' tgħid l-ewwel inkontru tista' tgħidlu mal-mulej. Basically bdiet mod ħafna stramp. Mela, fejn kont naħdem qabel kien hemm żewġ Taljani kienu ħbib tagħna basically. U tawni l-kelma ħanejdu hekk. Imma ngħidu tawni l-kelma ġifieri kelma talla. Eżatt, tawni l-kelma talla biex it-telespettaturi jifhmu aħjar xirrid ngħid miha. U jien Alla ma jeżistix. Kieku Alla jeżisti ma kienx jippermetti l-affarijiet li ġraw lili. Alla. U ovvjament kellhom naqra ta' kif taqbad tgħid, taqbad tibek iva bija, x'jiena daqsxejn persuna min jafni rasi jibsa ħafna u ribelluża wkoll. U għaddew ftit xhur u daw bdew ifittxu knisja. U niftakar kont għaddejja mill-mosta u nara tabella jiena. U ċempilt dan il-number, nerġa' ngħid ma ċempiltix għalija bl-ebda mod jiġifieri għax jiena kont għadni kif ġa spjegajt, totalment ċettika fuq Alla, għalkemm fl-istess ħin id-da kien idejjaqni, ġifieri nistħajjel min ħajsaqsini kif jista' inti ma temminx f'Alla u d-da idejqek. Il-mulej kien qiegħed jiġbidni, id-differenza li jiena ħallini kwieta jien mingħajrek ħafna ħjar, kemm kont bela fil-verità. U morna l-ewwel church dak iż-żmien niftakar il-qawra. Fejn mur jien. Eżatt. Back in 2007 qed nitkellem xi Ġun, Ġulaj, xi ħaġa hekk għax issa żmien għadda. U niftakar laqatni kienet fil-Isjen, wara s-service, wara il-fellowship. Magħhom biex toħodhom Jiena mort magħhom. Mhux għalik. Le, laqgħa xejn qasalija jiena. U bdejt nagħmilhom it-translation niftakar għax huma ma jifhmux bit-Taljan, bl-Ingliż, arra mit-Taljan bdejt nitranslate jagħmilhom x'inhu jiġri u ma jiġrix, niftakar. U
tista' Ara tgħid x'qabdek tagħmel talmu lejk. Biċċa xogħol kbira kienet dakinhar. Ara jiena anke biex jiena il-forte tiegħi nippreferi nikteb milli biex nitkellem. Tista' tgħid għaddiet ħanejdu hekk. U bad niftakar ġiet ħelwa fil-issien. Hello, inti ġdida u hekk, jiena all right. Dorjen jisimni, insomma. U niftakar għadna nitkellmu ftit. U kienet tatni dal-famuż vers li għadna kemm għamilna issa. John 3:3. U jien niftakar għamilt bħal Nikodemu imma jiena ma kontx naf xtajt il-kelma fl-ebda mod, fl-ebda ħin. Kif nista' ntwilet mill-ġdid? Jien għandi 24, bek dan kelli 24 bħal speċi. Issa tifhem kienet qalt, issa tifhem bil-mod, qalt li din hija l-ewwel darba tiegħek, qalt li mur id-dar u bdaqra l-kelma. U niftakar kontat li nibda minn Mattew. U bdejt naqra bil-mod jien imma bla rivelazzjoni. Kif kien jiġri li qabel jiena ħena. Eżatt, rivelazzjoni. Niftakar daw kienu tawni ukoll xi handouts bl-affarijiet, mhux affarijiet tista' tgħid. Biex iwasslu biex tfittex. Biex infittex insomma u bla bla. U kont infittex ħanejdu hekk jiena. U somma bdejt niġi bil-mod. Imbagħad eventwalment ma baqa' tista' tgħid ma baqgħux f'ħajti fis-sens. Taljani qed tgħid. U jiena bdejt immur hemmhekk, insomma. Bil-mod il-mod, isni bdejt nara anke xtajt il-kelma u hekk, titgħammet u dan għattorrajt u la tajt il-kelma hekk, imma kif qed ngħid, s'issa jiena għadni dejjem bla rivelazzjoni, jisni qed nimxi bikmant li fil-verità tittimxi bikmant iva, xtajt il-kelma ma jrid ikollok rivelazzjoni. Kienet għadha ma niżlitx f'qalbek. Diki. Just, tajt il-kelma hekk bħalma ngħidu bil-Malti bħal pappagall. Hekk tajt il-kelma mela jien hekk se nagħmel. Komplejna. Eventwalment għammit, kien ġurnata niftakar hekk ta' fer, morna niklu wara, niftakar kollha. Kienet niżlet fil-isjen ukoll miegħi. U huna ieħor niftakar ukoll tammidna fl-imkien. Għaddiet. Komplejt. Ħawaqfek naqra għax qegħdin nsemmu il-mamudija. Fil-fatt issa nsemmuha wkoll. Għax nitamdu rridu kbar. Mimkien li rridu nitamdu babies, għax l-ewwel irridu nemnu. Mbagħad nitamdu, mhux il-mamudija, is-salvana, dak li kien hemm fuq is-salib fuq il-lemin ta' Kristu. Għax emmen fih, ma qallux l-ewwel muri tagħmmet u mbagħad ħassalva, anzi qallu llum stess ħadkun miegħi. Imma emmen aħna nkunu salvati bil-fidi. Mbagħad issa nispjegalkom xi tfisser ukoll il-mamudija, kompli sorry kellim imma biex nispjegaw għax dal-programm għalhekk hu biex nidħolu iktar fil-fond għax imdorrijin b'affarijiet oħra li mhumiex skont il-kelma tal-Alla. Bekk semmejtu l-verità. Kompli. Eżatt, naħseb tajtu kelma il-programm li ma jistax ikun hemm aħjar minna dik il-verità. Huwa Ġesu u stess. Għal ħafna hija forsi diffiċli li jaċċettawha, imma dik hija l-verità. Jew abjad jew iswed. Eżatt, tibda minni. Naħseb dak li għattu huwa sottili fejn ir-ribelljoni li jiena verament kont fiha. Plus, innuqqas ta' maħfra li jiena kelli f'ħajti lejn nies li jagħmlu li ħsara. Li jiena hekk ħassejt, li jiena weġġawni, li le ma kienx faċli tajli ħfirtu l-om mill-ewwel. Le, kemm kien perkors twil, ħafna kien twil il-perkors. Insomma, eventwalment mbagħad nintaqa' ma dak li llum huwa r-raġel tiegħi. U għal dak iż-żmien jiena funny enough he's a Christian. Imma kien għadu Christian baby bħali wkoll. Għal-kem kien ilu ġa 3 years, imma kien imur ġo komunità oħra. Allura, il-relazzjoni tagħna tista' tgħid bdiet hekk, ħadd niġu
ġo post u ħaddejna mmorru ġo post ieħor. U kienet tista' tgħid hija ta' battibek bejnietna għax ma stajniex nibqgħu sejrin hekk li eventwalment baxxej. Pastor wieħed irid ikolkom. Eżatt. Allura bdejna dak it-tip ta' battibek ndaqqa naħa u daqqa naħa oħra. Sakemm jiena naf li l-kelma tajlek titbaxxi rasek, sa jekk jiena dan il-ġuvni dak iż-żmien kien għadu il-ġuvni tiegħi ħanieħdu bis-serjetà, ma nbaxxix rasi minn issa. Allura x'għamilt? Mort miegħu. M'inniex ħanajlek li mort kif taqbad tgħid għal-qalbi għax bil-Malti xi kultant ċertu kliem sorry ma joħroġlix. Mort kontra qalbi fil-verità, Iva, u ma sajt qatt insib posti. Xorta madni nfittex. Imma ir-raġel kellu dik li jiena hemm u jiena hemm irrid nibqa'. Ma l-mulej kellu pjan ikbar. Jien sadattan xorta bqajt nfittex, eventwalment iżżewwiġna, kelli l-tifel l-kbir, l-Leighton, l-Lumandu Waits. U bdejt nara program fuq television. Niftakar, kont ġa naraħ in 2007, ġifir dan rġajt mort jiena sentej lura. U funny enough dal-program tista' tgħid kull ħafna joboduh. Jiena ma nafx għalfejn dal-program kien imissni. Imma ma nistax nifhem għalfejn. Niftakar il-mami kienet tara programmi oħra, jkun ngħidilha liblu ma xed idejjaqni. Liblu għax idejjaqni, ma niflahomx jitkellmu. Dak it-tip ta' persuna kont jien. Imma dal-programm partikolari, u niftakar ġibni informazzjoni. Iva, kien iżomni hemm imsamra nisma' ma nafx għalfejn. Hawnhekk jien għadni qed nilgħab fil-Kristjaneżmu, għadni qed infittex. Qatt m'għandix dik ir-revelazzjoni minnu Ġesu Kristu verament x'għamel għalija biex jien illum qiegħda hawnhekk. U ġibt l-informazzjoni u back then Għalhekk qedtilhom li l-fidi hija importanti għax inbilli tammit. Xorta ma qed tifhmuni, jiġifieri din hija prova oħra u qed nieħu gost. Kompli. All right, jiena ħafna jgħidu inti mxejt xtejt il-kelma bi kmand. Inti mhux bil-kmand biss u b'obbedjenza iva tittimxi. Imma irid ikollok qalbek miftuħ għal mulej, irid ikollok il-fidi u jiena sissa sa 2009 jiena fidi jessaċ, ma stax ngħid li kelli. Mela. Dak iż-żmien kont naħseb li kelli. Ħanaslu sa 2009. Ħalli ngħaddu għar-riklami u mbagħad inkomplu wara. Ibqgħu hemm. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Mela nilqakom għat-tielet parti ta' dan il-programm il-verità. Jekk battu l-programm minn issa, dan il-programm huwa dwar il-kelma talla. U f'dan il-punt ukoll f'dan jiena nistieden lil xi ħadd biex nuru il-mulej x'għamel magħna, kif bidilna u kif issa aħna fil-mulej kif aħna. U kif qedtilkom qabel għandi lil Dorjen, l-oħti Dorjen, u wasanna fl-istorja sa 2009. Inkomplu minn hemm Inkomplu minn hemmhekk. Mela, u kif kont qed ngħidilkom jiena ċempilt ħanara fej qiegħda il-Knisja li back then kienet il-gżira. Jiena morna jiena u r-raġel niftakar. U ijwa it's a good preach, niftakar kien hemm preacher Taljan, kon ġarajtu fuq it-television u kien misni u dakinhar kemm kbir il-mulej ninserta lilu u vera ħadd pjaċir. U jiena tluja forsi għax il-preach kienet bit-Taljan jiena.
nipprova. Bħal inti tħobb Italjan. Le, just għax hemm lingwi li nafhom, fis-sens Alright, mhix li okay. nibrillax il-lum il-ġurnata Taljan fis-sens nużah, imma U iva. iktar nuża il-lingwa Ingliża Ingliża, mħalsa peress mal-Malti, insomma, sfortunatament id-dar nitkellmu hekk. U għaddiet xorta baqaj webbes rasu, imma jiena xorta bqajt infittex, bqajt nara l-programm, eventualment kelli l-tifel, tajtu dak iċ-ċans li jikber, u niftakar through a contact through Facebook, sirt naf li mmuvjaw il-Knisja li ġew saħa żebbut. U jiena mort s-sibt, niftakar, u l-istess vera ħassejtni, komna bdejt immur visits hemmhekk. Bqajt għaddejja visits every now and then, u xorta mmur il-ħadd mar-raġel fej eventwalment it-tfal anka id-dedikajtom hemmhekk lill-mulej, fej kont immur mar-raġel l-ewwel snejn. Dedikat lill-mulej kif għamlu Marija u Giuseppe dedikaw lill-Alla lill-Ġesu. Eżatt. Hekk suppost għandna nagħmlu niddedikawhom lill-Alla, mhux Eżatt. jitgħamdu għax irridu nkunu aħna l-ewwel li naċċettaw lil Kristu u mbagħad jitgħamdu. It-tfal ma tistax. Da żgur ma Taqbatu jafux tammidhom mingħajr ma jafu x'inhu ma jagħmlu. Fil-fatt hekk inti. Fil-fatt hekk aħna nimxu skont ma tajt il-kelma talla, hekk aħna rridu nkunu ubbidyenti apparti fidi u nużaw il-kmand. Aħna x'għamlet Marija il-Ġesu dedikatu. Aħna fuq l-istess eżempju rridu nimxu li aħna l-itfal tagħna niddedikawhom lill-mulej. Meta eventwalment huma mbagħad ħajjikbru, hemmhekk huma se jagħmlu l-pass tagħhom. Mhux huma sfurzati min jien biex niddeċiedi. Jiena x-xogħol tiegħi hu li inrabbihom fil-kelma tal-mulej, imma mbagħad min jien biex nimponija fuqhom. Eżatt. Ovvjament l-ulidi ma rix narhom mitlufin, Eżatt. imma ma nistax nimponi fuqhom. Għax huma jridu jkunu kompli oħti. Huma jridu jarfu minnu verament Kristu Eżatt. r-revelazzjoni, minnu bħala revelazzjoni għalihom. U sakemm mbagħad eventwalment kelli lil-Whitney u qtajt immur il-visits, sakemm niftakar għal-ħabta tal-ġimgħa l-kbira tat-2013 il-pastor preżenti tiegħi bat invitation għas-service ta' Good Friday. U jiena mort. U niftakar hemmhekk kienet il-bum tiegħi eħe. Hemmhekk il-mulej qalli inti jew se ċċedi, se tibqa' tilab inti. Dak li ħassej dakinhar ma nistax niddeskrivih. Ħassejtni letteralment nimbidel, ħassejtni letteralment persuna ġdida. Mbagħad bdejna mmorru niftakar il-pastor għalli inti tafx inti tagħmel, għalli inti tmur ġo knisja oħra, għalli kif trid tibda tiġi hawnhekk. Għalli bħal speċi inti żgura milli qed tagħmel, għatlu iva ili da snin kollha jiena nilab għaddejja l-awlem. Thumma le, hawnhekk jiena sibt dak li qed infittex. U fir-relazzjoni tiegħi fiż-żwieġ tista' tgħid lajt ir-remot. Ir-raġel qalli le u le. Jiena min issenċedi, inti għamel li trid, laqqas it-tfal ma toħodhomx hemm għall-bidu. Għatlu x'nagħmel? Ta' ribelluża li jiena. Hemmhekk eħe nisħajlkom tgħidu li mela mort kontri iva, eħe. Imma għal-Alla jiena mmur kontra kulħadd. Anka kontra dak kif ngħidu bil-Malti demmi stess. U komplejt immur jiena bqajt nieħu l-itfal. U semmek kumbat ma qisu ma beda jgħid xejn, beda xi kultant jiġi xi viżitzu. Insomma, u eventwalment ġiet konferenza. U hemmhekk kienet il-verament niftakar il-bidla tiegħi. Hemmhekk jiena kien il-ħelsien tiegħi. Ħelsien mill-bondage li kelli mal-passat.
tista' tgħid ta' kollox mhux ħanoqgħod nidħol f'ħafna dettalji għax mhux Hemm programm bżonn, irridu. oh. Ma nifqu tista' tgħid qatt, just ħanejt punti. Iva, mekka esperjenzajt il-ħelsin tiegħi dik il-konferenza. U niftakar ftit wara jiena bdiet tiġi l-mami wkoll dik immissjajt li ngħidha li bdiet tiġi l-mami miegħi wkoll. U niftakar kien wasal il-mument tal-mamudijiet. U l-mami xtaqet titgħammet. U kien hemm il-lesson tal-mamudija minn kors li aħna nagħmlu li jsejjaħ Turning Point, kors powerful ħafna fej dawk li jkunu għadhom ġodda tista' tgħid jikbru ħafna fil-mulej bih. U saqsiet mistoqsija niftakar it-tutor li kienet qed tagħmlu u qalt li ħan saqsija lilek, qalt li bħala inti lilek Kristjana u bħal speċi tista' tweġiba iktar mill-oħrajn. Konti li 6 snin jiena Kristjana fil-verità, Kristjana l-lisem ma mhux f'qalbi. U qalt li għalfejn tagħmel Ġesu. Dak il-ħin immutajt jiena, tila xi ġifieri jiena, tila mhux għax huwa li bentella tila l-kelma hekk tajtalina ngħid tajtalih jiena. U bagħad ħares lejja. Għalt li ġifieri inti ilek 6 snin Kristjana. U ma tafx? U ma tafx għalfejn Ġesu huwa Muhammad. Xil-Bible studies ukoll huma importanti. Eżatt, ħafna jiena laqqas dawk ma kont nagħmel, kont nagħmilhom fil-bidu ma mbagħad tajt. Mbagħad kienet ir-risposta. Ir-risposta kienet li Ġesu għamel dan bħala kmant. Mant il-missier. Eżatt. U jien dak il-ħin dbikkimt fil-verità. Niftakar spiċċa l-kors u ġiet sabitni. Għalt jiena ħankellem il-pastor, għalt jiena nħoss li inti verament għandek terġa' titwilet mill-ġdid u li terġa' titgħammet. Għalt għax inti Ma kienx tiswa. Sinifikat il-mamudija, għamilta x'hekk tajt il-kelma. Mela, ħanfissrulhom malajr xi tfisser il-mamudija. Jekk immorru l-ewwel ktieb ta' Petru, kapitlu 3 minn vers 21. Dan fil-qosor nixtieq nispjega wkoll fit-tul, naqra fit-tul, imma naħseb ikonna ċans. Dan l-ilma huwa tiġbija u kien qiegħed jirreferi hawnhekk Petru għall-ilma ta' Noè ukoll għax dak li ġara fid-dinja kollox huwa simbolu mbagħad mhux għax ma ġrawx ta' mhux jiġifieri il-ġrajja ta' Noè ġrat. Imma xi tfisser ukoll li l-għala ġrat. Dan l-ilma huwa tiġbija tal-mamudija li issa salva lilkom. Mhux għax tnaddaf fil-ħmieġ tal-ġisem, ma tnaddafniex mid-dnub kif jgħidu namdu l-itfal biex naħħulhom id-dnub tan-nisel. Aħna mhux nitwildu bid-dnub, nitwildu b'natura li tagħmel id-dnub. Fil-fatt it-trabi ma nagħlmuhomx kif biex jgħidu le, imma mill-ewwel isiru jafu jagħmlu hekk li ma jridux. Dik qiegħda ġo fina. Mela, mhux għax nadda fil-ħmiex tal-ġisem, id-dnub mbagħad il-qudiem, anzi Ġesu qalilna rridu nkunu bħal tfal biex nitlu fis-salna tal-missier, jiġifieri rridu nkunu innoċenti li ma nistax inkunu ta' għalhekk għandna bżonnu lilu. Mela, imma isimgħu naqra, imma għax talba lill-Alla ħirġa mill-kuxjenza safja. Qed tifhmu x'inhija l-mamudija. Issa di baby tista' jagħmilha din. Laqas jaf jħosra dak x'innoċenza hemm. U qabel jaħsek mutu ma tagħmilx il-mamudija tfawkom fil-limbu li issa ma jeżistix. Ħaġa ħanejdilkom, Alla kien għadu u jibqa' l-istess. Il-limbu kien ivvintat min-nies. U anki xi ħaġa oħra mbagħad dik suġġett ieħor, fi programm ieħor. Mela, imma għax talba lill-Alla ħirġa mill-kuxjenza safja bis-saħħa tal-qawmien ta' Ġesu Kristu li tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin ta' Alla u għandu taħtu is-setat u l-qawwiet tal-anġli. U m'hemm l-ebda isem ieħor li qiegħed hemmhekk
Ġesu bissem. Kompli joħt. U basically approċċjatni it-tutor li kienet qed tagħmel il-kors u qalt li jien Ċuterja għallima, kif suppost l-allima. għanna hemm ukoll li jkunu għallima wkoll. Eħe. Ħankellem il-pastor qalt li ħalli inti titgħammed. Qalt li inti trid. Għattila wara l-esperjenza ta' issa, għattila naħseb ma baqalix option oħra li fl-imbaxxi rasi għal-mulej, għax naħseb ili nollija. Fil-verità. Hija talba u tifħir lilu li nkunu qegħdin nuru lid-dinja u li x-xitan lissa m'għadniex taħt il-ħakma tax-xitan imma sirna taħt Kristu. Amen. U niftakar wasal mbagħad il-ħadd għax din kienet il-ġurnata tal-erba li kellna din il-lezzjoni. U mort għal-mamudija niftakar jiena. U laqas dakinhar l-għadu ma ħamilx. Prova, minn kollox prova biex dik ma ssirx, imma grazzi mulejn dakinhar irbaħta. Irbaħ dik il-ġurnata u tlajt minn dak l-ilma persuna ġdida. Praise God. Helsin. Kien bl-Ispirtu Santu Helsin kollox. kbir. Kif ġara lili. Li ma tistax tiddeskrivi għalkemm. Dak li rrid ifisser Ġesu meta qallu trid titwielet mill-ilma u mill-Ispirtu. Inti dakinhar mbagħad l-ilma u l-Ispirtu. L-Ispirtu Santu daħal ġo fik dakinhar u hemm sirt it-tempju propja tal-Ispirtu Santu. Amen. Imbagħad kompla jgħaddi ovvjament iż-żmien, niftakar għajtilna l-pastor għax xi ħaġa li nixtieq inqajjem fuqha anke llum u żwieġ. Aħna konna miżżewġin biċ-ċivil għal tista' tgħid 4 snin u nofs qabel kellimna l-pastor. U l-pastor qalilna femuni din, kif intom it-tnejn Kristjani u l-aqda tagħkom ma għamiltuhiex fil-mulej. Ngħidu l iwa, issa jasal dak il-mument, issa jasal. Lex, jiġifieri issa jasal. Għandkom żewġ titfal. Tafu li jintom qegħdin fil-fornikazzjoni. Jien dak il-ħin. Lex jiġifieri. Għatlu aħna xorta żewwiġna, għatlu aħna xorta nħobbu x-xulxin, xorta l-alla nħobbu. Le għalli inti u xi ħadd forsi nuża dik il-kelma Maltija, mhux ħanuża għax forsi tinstema' daqsxejn waħda keral ħafna. Ħanejt tnejn jgħixu fl-imkien, għalli huwa l-istess. Għalli tnejn huwa dnub, għalli minti xejn aħjar minnhom, u niftakar qabel qabeż ir-raġel tiegħi u qallu jiena xorta quddiem Alla żewwixta. Niftakar dak il-ħin għajneħ kienu stalletti fuq il-pastor, imma l-pastor tagħna nammiraħ, nsellimlu minn hawn, jaf li qed nirreferi għalih ovvjament, nammiraħ għall-bonus li għandu. U li ma jibżax jitkellem u jgħid il-verità, iva. Ma jibżax. Aqqasek id-dinja kollha tkun kontri. Imma jibqa' isostni il-verità bħalma jismu dan il-programm li tinstab biss ġodin. U ir-raġel isu ma ċettaħiex għal dak il-ħin, għalli bħal speċi aħna nagħmluh meta nkunu komdi aħna. U għaddew ftit xhur oħra, niftakar konna fil-kċina u ir-raġel tiegħi niftakar dar fuqi u qalli hekk. Qalli you have to decide, choose me or choose God. Mela ħanif u għalli naddu għal-riklami u niġu għal-finali. Riklami. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità hi Kristu. Il-verità tibqal dejjem.
nilqawkom issa għall-aħħar parti, meta nibdew nitkellmu fuq il-mulej, il-ħin jitir malaj. Ekku. Tinkomplu. Mela int wasal f'dak il-punt li inti dak il-ħin ir-raġel tiegħek għallek issa jew Alla jew jien. Eżatt, jiena niftakar dort, ħarist leħ, literalment ma raftux dak il-ħin. Rajt persuna oħra, u għatlu dort fuq u niftakar kolni boldness, għatlu I will never choose you over God. U isu somma, ftakar ma tkellimna xej, tħanna nordu, għaddew xi jumejn, u għalli ħanitammet tajjina, għax il-raġel kien ilu. Amen. Il-raġel kien ilu minn 2004 Kristjan, għaddew 9 snin, u baqa ma tammet għaddak, literalment bil-kontra tijaj. U niftakar il-pastor kien għallu kol, għallu tista tfemni kif intilek 9 snin Kristjan. U għadek ma U għadek ma tammis unless you are a fake Christian. Diskors li għat ma ninsih. Għat ma ninsih li ikkoreġina. Il-mulej, ikkoreġina. Ma tistax inti tibqa tejtina tijaj, meta jienet nibqa nejx ġodnub u nażaq fil-verita. Eventualment, għalli jurrit li inġeddu iż-żwieġ tagħna fi Kristu. Jien dak il-ħin bqajt inħares li ħadd dan żgur milli jettejt niftakar mort fuq il-pastor, mbagħad meta kienet il-ġurnata li immur il-fellowship u għetlu ekkekku għek tamu, pastor jiena, għalli praise God, sister, niftakar għatlu qasam rasu ta' jiena, ċoj mux qasam rasu, sorry, għatlu ħabat rasu, għalli xiex għatlu mal-blata ma ta' Ġesu Kristu darba. Insomma, eventualment bdejna niplenjaw it-tieċ, il-pastor tana suġġeriment, il-mulej jara kif jaħdem, li immexxu d-data minn dak li aħna pjanajna, għatlu maħnix ħanaslu pastor. Imma l-mulej kbir. Għax anka it-tiċ tagħna kien blessing u kien imbierek li aħna sibna li mhux ħanaslu. Il-ħin jgħaddi. Kemm għandek tfal, kemm għandkom tfal issa? Illum il-ġurnata għandna 4. 4, praise God. Iċ-ċajta tiegħi hija 2 ġew fiċ-ċivil. Sorry, iċ-ċajta tiegħi hija hekk 4 ġew fiċ-ċivil. U 2 ġew fi żwieġ Kristjan. Għalfejn għax l-ewwel 2 ġew fi żwieġ ċivili. Konna għadna biss fi ċivili, imma 2 iż-żar mbagħad ġew meta aħna eventwalment iżżewġna fi Kristu. Kulħadd kien jgħidilna issejħa tagħmlu t-tielet waħda fil-mulej, konna ngħidilhom mulej ejja nagħtu ċans. U ġew 2 u llum għandna 4 tfal. Praise God, he God bless you. U min jaf kemm għandek tidak baqalek xi tajt, ħafna, daw kienu biss point. Imma dawn huma meta nkunu aħna sodi fil-mulej u meta aħna din f'daw l-affarijiet, mhux meta jkun l-affarijiet għaddejjin plain sailing ngħidu, kollox lix il-fidi tagħna, meta l-affarijiet isirulna ħafna affarijiet hemm iridu nkunu sodi. U iktar ma jiġrulna affarijiet iktar nissudaw meta jkun qiegħed jaħdem Mana l-mulej. Grazzi uħti, God bless you, u grazzi tal-li ġejtati ftit mit-testimonja. Eżatt, vera ftit. Mana l-mulej, l-mulej huwa kbir. Ħafna, Jalla li daw l-affari, daw l-eżempji minn xiex nkunu għaddejn, testimonjanzi propja, minn xiex nkunu għaddejna minnom u nibqgħu ngħaddu ta' sakemm immotu ġifieri, imma natu kuraċ il-ħattieħor u nimlewħ bil-ferħ. U jiena sanaddi għalleluq sankantalkom kanzunetta li jisima Peace, paċi. Ġesu ma ġiex biex jġib il-paċi fid-dinja, imma ġi biex jġibinna l-paċi f'qalbna. U din il-paċi meta tiġi f'qalbna ħadd ma joħodilna, anka meta nkunu fil-iħnet u nkunu għaddejjin mid-diżastri. Imma dil-paċi għax fl-istess ħin ikunu għaddejjin minn dan id-diżastri. U fl-istess ħin il-paċi li konna permezz ta' Kristu, nkunu nafu li sa nirbħu dawn l-affarijiet.
Allura meta nkunu maqudin miegħu ma naqtawx qalbna. Isimgħuha. In the quietness and beauty of your awesome perfect peace, my soul is once again restored, my spirit finds release. All the cares and troubles fly away, all the pressures of a hectic day, all the thoughts that take me far from you. Your spirit leads, and of the sands on me in love, from the oil of your kindness healings start. Your glory brings release of your awesome perfect peace. I am set apart and taken to your heart. I have no fear of darkness or the terrors of the night. My spirit walks with Jesus, my soul is in the light. Who could ever bring a better peace? Who could ever bring greater release? No one but the perfect Prince of Peace. Your spirit leads, and of the sands on me in love, from the oil of your kindness healings start. Your glory brings release of your awesome perfect peace. I am set apart and taken to your heart. Glorious peace in the stillness, peace of the Ancient of Days, peace that defies understanding, peace that is with me always. Your spirit leads, and of the sands on me in love, from the oil of your kindness healings start. Your glory brings release of your awesome perfect peace. I am set apart and taken to your heart. Your spirit lives, and of the sands on me in love, from the oil of your kindness start. Your glory brings release of your awesome perfect peace. I am set apart and taken to your heart. I have no fear of darkness or the terrors of the night. My spirit walks with Jesus, my soul is in